L-aħwa mill-ġisem issa se ngħaddu għar-ruħ għaliex il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix imma f'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. L-ewwel opra tal-ħniena li tmiss ir-ruħ hija din: għati parir tajjeb il-ħosbenin. Kemm importanti din fis-soċjetà tal-lum fejn donnu trend qiegħda għamel dak li tħoss. Però l-ħajja tallimna li l-verità mhux qiegħda fli nagħmel dak li nħoss, imma fli nagħmel dak li hu sewwa. Però biex inkun naf dak li hu sewwa, irrid nitlob lill-Ispirtu tas-sewwa li huwa l-Ispirtu Santu ħajtini l-erf u l-għaqal f'dik is-sitwazzjoni li tkun. Għalhekk, ħbib tiegħi, meta xi ħadd jiġi jitkellem magħna xi problema, wara li nisimgħu bl-imħabba kollha kif anki tant jallimna l-Arċisqof preżenti, Monsinjur Xikluna, kemm importanti illi nitolbu ma' dik il-persuna lill-Ispirtu Santu u ngħidulu: Spirtu Santu, tina inti l-erf ħalli nagħmlu l-aħjar deċiżjoni, tina inti l-erf biex din is-sitwazzjoni naqbdu t-triq tiegħek. Jekk nagħmlu hekk bil-verità kollha nkunu qegħdin ngħixu din l-opra tal-ħniena daqshekk importanti għaliex inkunu inservu ta' strumenti tal-erf ta' Alla lil dik il-persuna. U nħeġġiġkom ħuti intlom li tinsabu ħosbenin ma tafux se taqdu tagħmlu fuq xi problema, itolbu l-Ispirtu Santu li huwa il-life manager tagħna, il-life coach tagħna, u għejdlu: Spirtu Santu, urini x'għandi nagħmel f'dis-sitwazzjoni. Amen.